Fix-xhur li ġejjin il-pubbliku li jżur l-isptar Mater Dei mistenni jibda jħallas tariffi orħos għal parkeġġ. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-Parlament bit-tweġiba għal mistoqsija tad-Deputat Godfrey Farrugia. Il-Ministru qal li r-rati preżenti li jvarjaw minn 80 ċenteżmu għal aktar minn 4 euro huma skont il-kuntratt li daħal fis-seħħ f'Jannar tal-2008. Dr. Fearn qal li skont il-kuntratt rivedut f'Jannar tal-2008, Gvern Nazzjonalista intrabat li mhux talli ma jdaħħal xejn mill-parkeġġ pubbliku tal-isptar, iżda saħansitra iħallas hu lill-kuntrattur għal servizzi u manutenzjoni tal-apparat. Il-Ministru għas-Saħħa żied li l-Gvern qiegħed fil-proċess li jinnegozja kuntratt ġdid għat-tmexxija tal-parkeġġi pubbliċi kollha tal-Isptar Mater Dei. Fil-fatt, il-Ministru qal li l-kuntratt issa huwa aġġudikat u se jiżgura li l-kuntrattur ikun responsabbli mit-tmexxija kollha tal-parkeġġ, inkluż manutenzjoni tal-apparat relatat, kif ukoll jiżgura li l-Gvern ma joħroġ flus, anzi idaħħal il-flus permezz ta' dan l-arranġament. Fl-istess waqt, il-kuntratt il-ġdid se jiggarantixxi rati orħos ta' parkeġġ għall-pubbliku.